Min Ottubru li ġej se tibda topera rotta ġdida trasport pubbliku bl-isem ta' X300 li se tkun qed taqqat it-terminal fiċ-ċirkowwa mal-Università, l-Isptar Mater Dei, Junior College u l-Belt Valletta. Din ir-rotta l-ġdida se tkun qed timxi mal-iskeda tal-vapur tal-Gozo Channel u se topera biss fil-waqfiet taċ-ċirkowwa ħdej l-Isptar Mater Dei u l-Università ħdej Junior College sal-Belt Valletta. Dan il-vjaġġ se jieħu madwar sija u se tibda topera mit-tnejn sal-ġimgħa mis-6 ta' filgħodu sas-7 neqsin kwarta filgħaxija. Il-Ministru l-Infrastruttura Ejjem Borġ qal kif il-Gvern huwa impenjat sabiex itejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Il-Ministru Borġ spjega kif dan is-servizz ta' trasport għal dawk li ta' kuljum jaqsmu l-fliegu se jkun wieħed effiċjenti u fost oħrajn li se jgawdu l-istudenti Awċin. Dan huwa pass importanti biex iktar minn 4,000 ħaddiem li jinżel ta' kuljum għax-xogħol Malta, iktar minn 1,000 student Awċi li jmur il-Junior College jew l-Università ser ikollhom din ir-ruta diretta. Min-naħa tiegħu, il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri qal li dan hu pass importanti sabiex jonqos id-dewmien tal-Awċin biex jaslu fil-post tax-xogħol jew fl-istituzzjoni edukattiva li attendu. Da qegħdin nagħmluh propri sabiex niffaċilitaw il-ħajja ta' dawk kollha Awċin li jaqsmu ta' kuljum lejn il-Gżira ta' Malta kemm għal xogħol kif ukoll għall-edukazzjoni. Din ir-rotta intlaqet tajjeb mill-Awċin li jiġu Malta biex jaħdmu u jistudjaw. Huwa ta' sodisfazzjon għalina għaliex mhux biss se taqdi id-domanda ta' diversi persuni li jivvjaġġaw f'diversi postijiet strateġiċi ġewwa Malta biex imorru għal fuq il-post tax-xogħol, iżda għaliex ukoll din se ttajjeb l-effiċjenza tat-trasport pubbliku għal kulħadd. Pass importanti kemm fil-ħajja ta' student Awċi kif ukoll għal ħaddiem Awċin. Hija rotta diretta mill-ċirkewwa lejn l-Università u lejn iċ-ċentru tal-imsida fejn il-biċċa kbira tal-Awċin jgħixu tul l-esperjenza universitarja tagħhom.